Fl-aħħar 12-il xahar sa Settembru saru kważi 160,000 intervent ta' saħħa mentali fil-komunità bis-sem ta' tobba, psikjatri, infermiera, ħaddiema soċjali, psikologi u occupational therapists. Dawn jinkludu l-interventi li saru fiċ-ċentri tas-saħħa kliniċi, bereġġ u anki fid-djar stess tal-pazjenti. Dawn iċ-ċifri b'saħħithom ta' kura fil-komunità jiġdu l-impenn tal-Gvern li joffri s-servizzi meħtieġa biex persuni bi sfidi mentali jingħataw l-għajnuna li jkollhom bżonn u jkomplu bħajjithom ħalli jevitaw il-bżonn li jiddaħħlu l-isptar Monte Carmeli. Fil-jum dinji dwar is-saħħa mentali, One News tkellem ma' Josiane Mifsud, iċ-charge nurse tal-Klinika tas-Saħħa Mentali fiċ-Ċentru tas-Saħħa ta' Ħalqurmi. Magħha tkellimna dwar l-aktar sfidi komuni li jaffaċċjaw il-pazjenti. Mela hemm id-depressjoni, l-ansjetà, problemi ta' sostanzi, qed ikunna ħafna minnhom dawk, anzjani li ġieli jkunu weħedhom u jkunu jixtiequ aktar informazzjoni dwar is-servizzi li jkunaw. Żgħażagħ li jkunu qegħdin jaffaċċjaw problemi ta' sustanza. U mbagħad problemi oħra ta' personalità pereżempju, dawk qed naraw żieda minnhom ukoll. L-aktar każijiet ibsin huma dawk meta pazjent ikun f'xi ferlitem ħajtu. Fl-istess waqt iżdewma wkoll l-aktar każijiet ta' sodisfazzjon meta bil-kura li tkun qed tingħata fil-komunità, il-pazjent jingħata l-għajnuna li jkun jeħtieġ fil-pront u jirrealizza li l-ħajja mhix il-problema li jkollu f'dak il-mument. Kull pazjent dik is-sodisfazzjon tiegħu għax inti meta tara pazjent li qisu ħajtu tkun waqfet sa ċertu punt daw in-nisek jgħidulna u aħna kien nkunu nistgħu naraw. Il-fatt li mbagħad blajnuna li jkunu irċevew mill-membri differenti tat-tim. Tarhom reġgħu ingħaqdu mal-familja, reġgħu bdew imorru lura x-xogħol. Dak it-toqol li kollhom f'ħajjithom ikun taffa. Dak huwa sodisfazzjon kbir. Dan kollu jibni relazzjoni b'saħħitha bejn il-pazjent u l-professjonisti. Bid-wissima Josiane qaltilna kif dan ħareġ biċ-ċar waqt il-pandemija, meta l-element ta' support kien reċiprokat u kienu jkunu l-pazjenti stess li jċemplu u jistaqsu lil ħaddiema kif huma. Is-support li anke aħna rċivejna mingħand il-pazjenti tagħna ġifieri ir-rapport tant ikun sabiħ illi noħolqu bejniethom illi waqt il-COVID il-pazjenti tagħna li kienu ilhom jattendu ftit hawnhekk kienu jċempluna u jistaqsuna kif huma. So dikturi it-tip ta' servizzi li nippruvaw nofru aħna, ġifieri it-therapeutic relationship nenfasizzaw ħafna fuqha. L-appellu biex kull min għaddej minn żmien diffiċli ma jaffaċċjaħx waħdu imma jfittex l-għajnuna. Kull min ikollu bżonn ma jibqgħux id-daru jibqgħu jgħidu le din issa nsib soluzzjoni, m'hemm soluzzjoni għal din il-problema min ikun għaddej minn problemi ta' saħħa mentali, f'moħħu l-problema tkun kbira ħafna. U fil-fatt, ħafna minn nies li naraw, hemm soluzzjoni, ġifieri inti is-soluzzjoni hemm, tfittex l-għajnuna trid.